Villa Portelli fil-Kalkara se tkun tista' tibda titgawda mill-pubbliku hekk kif se tiftaħ il-bibien tagħha fit-tmiem din il-ġimgħa. F'Open Weekend bejn l-14 u l-15 ta' Ottubru, il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jara mill-qrib din ir-residenza li dan l-aħħar kienet isir la restawru konservazzjoni tal-artifatti tagħha. Mifruxa fuq 4 tomniet, Villa Portelli parti mill-wirt storiku ta' pajjiżna, fejn fl-imoddi kienet isservi bħala residenza għal personaġġi influenti fi żmien il-ħakma Ingliża. La darba tkun kompletament irrestawrata, din se toffri esperjenza multisensorjali fis-swali tagħha, kif ukoll spazju fejn wieħed joqgħod għall-kwiet b'ħin ta' rilassament permezz tal-ġonna sbieħ li jdawruha. Fil-preżenza tas-Sindku tal-Kalkara Wayne Aquilina, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici kellu kliem sabiħ għall-isforzi li qed tagħmel Heritage Malta biex dawn ir-rikkezzi f'pajjiżna jkunu jistgħu jitgawdew aħjar mill-Maltin. Dr. Bonnici semma li l-Gvern għaddej b'ħidma sfiqa biex ikun hemm aktar inizjattivi ta' restawr ħalli jkollna iktar preservazzjoni u riabilitazzjoni ta' siti storiċi fuq bażi regolari, flimkien ma' aktar spazji miftuħa li jitgawdew miċ-ċittadini. Waħda mill-missjonijiet tagħna hija li nagħtu iktar postijiet lill-familji tagħna fejn naqbdu proprjetajiet li qabel kienu magħluqa u jingħataw lura lill-pubbliku biex ikunu jistgħu jgawduhom. Hekk qed nagħmlu Villa Portelli fil-Kalkara. Iċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar qal li l-patrimonju li jasal għand Heritage Malta bħal Villa Portelli irid jintarbel, jiġi interpretat u jingħata ruħ biex jgħix magħna llum. Parti mill-viżjoni ta' Heritage Malta se tieħu l-ħajja. Ifisser li qed niftħu s-siti tagħna għan-nies, għal aktar nies, imma mhux biss biex jaraw affarijiet antiki, imma anke biex jaraw affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-komunità, għandhom x'jaqsmu mal-lokalità, għandhom x'jaqsmu mal-viżjoni, ma' kif irridu li jsiru s-siti tagħna. Preżenti kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta, Noel Zammit, għalli l-ftuħ għall-pubbliku ta' Villa Portelli jixed l-impenn tal-Aġenzija biex tagħmel il-patrimonju nazzjonali aktar aċċessibbli għal kulħadd.